Fl-ewwel attività politika tas-sena l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-mument storiku li qed jgħix pajjiżna bħalissa e kif jinsab fit-tmum tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Mument li ma ddejjaqx jirrikonoxxi li qed ngħixuh ukoll grazzi għat-tajjeb li sar mill-predeċessuri tagħna. Minkejja dan però tkellem dwar l-aġir tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil mal-ftuħ tal-Presidenza. Attakka lili. Attakka l-gvern ħana nifilħu għall-attakki għanna il-ġilda tagħna illi tiflaħ għall-attakki. Tiflaħ. Attakka lilna. Mela tattakka lil-mistiedna ta' dan il-pajjiż. Għal-kuntrarju tal-imġiba negattiva ta' Simon Busuttil, il-Prim Ministru esprima sens ta' gburija li huwa għandu bil-poplu u qal li jħossu li verament il-pajjiż m'għandux għalfejn ikollu kumpless ta' inferjorità. Kemm jingburi bil-poplu tagħna illi lilin mill-firdiet politiċi ta' kuljum meta jiġi l-waqt, meta jiġi il-jum ta' sejħa nazzjonali, dan il-poplu ma joqgħodx jara partit jew ieħor, ma joqgħodx jara kulur wieħed jew kulur ieħor, imma dan il-poplu jara biss lil Malta tagħna u jien gburi ħafna dan il-poplu. Tem jgħid li minkejja ċokan ta' pajjiżna l-idejat m'għandhomx daqs u jgħod biss kemm jiswew, għalhekk appella biex minkejja tfixkil li jista' jkun hemm b'viżjoni, determinazzjoni u ottimiżmu jemmen li tista' titkompli titkattar l-għaqda f'pajjiżna. Wiċċi minn quddiem nawgura lil dan il-pajjiż, nawgura lil dan il-poplu, nawguralkom għal-ġejjieni tagħna. Nawguralkom għal-ġejjieni kbir li għandu dal-pajjiż jekk nibqgħu maqudin flimkien u verament nagħmlu minn Malta suċċess. Nirringrazzjakom.